Fl-ħar 24 sija kienu identifikati 115 il-kas ġdijt ta' koronavirus. Skont ċifri maħruġa mill ministeru ta' saħħa 128 persuna oħra fi u fl istezmin mill mija u wieħed każi li kienu rapportati it-tnejn, 34 kienu qraba ta' personi diġa identifikati bħala pozittivi għal-virus. 18 kienu kuntat ma' każi pozittivi fuq il-post tax-xogħol seba kienu kuntat dirett ma' persuni pozittivi għal virus u 8 kienu minn klaster identifikat minn attività soċjali. L-34 kas liħor mux maruf minn fejn seta ġew esposti għal virus. mis seba ta' marzu la' unkenna total ta' 12.540 kas li bindon fi u 10.919 u 215 sfortunatament til il-kazi attivi bħalissa huma 1407. Sadan it-tant jumejn wara li nata l ewwel vaċin f'Malta, it-tlieta il-vaċin kien amministrat l ewwel darba lil persuna f'Għawdex. Din hija Felis Jancini, senior staff nurse fl-Intensive Treatment Unit fl-Istar Ġenerali ta' Għawdex.